Nidħlu fil-faż interessanti ta' dan ir-restawr ta' WL tal-1941 u llum Adrian ħajspjegalna liema huwa l-pass li jmiss. Illum il-pjan huwa li jkollna rolling chassis, jiġifieri jkollna r-rota ta' wara f'posta, il-furketta u rota ta' qudiem. Biċċa xogħol mhux ħażin. Naraw jirnexxilniex. Ejja, tlaqna. Mela. Hawnhekk għandek żewġ flet sara, Tonio. Naħa ċatta hawnhekk u naħa ċatta hawnhekk. All right? Dik in-naħa ċatta qiegħda biex tidħol hawnhekk. Jiġifieri inti ħatolli lil-frame u jiena ħanipprova ndaħħal ir-rota f'posta. Ta' min ngħidu li forsi telespettaturi kienu għadhom marawx il-frame issa sprejjat wara s-soda blasting biss interventi ma sarulu xejn. Le. Kien hemm xi daqqiet żgħar hawnhekk. Forsi peress li konna dan intuża fil-pulizija jista' jkun hemm xi sidecar xi darba waħla miegħu li kienet ħaffret ftit fil-materjal tal-frame, però dik irranġajnija wkoll. Tajjeb. Alright, mela jiena xogħli huwa li nolli il-frame. Da bot li suppost joħroġ minn da. Iva, minn toqba. It's not perfectly. Li ma nħajret imur. Nistan ċaqalqu dak. I would say, yeah. Ijat, diħel l-isfel, ġifiri t-needs to rise up para taqbilx minn. All right, ritfir sekka. Għanti, ħdaqti għangolu, sir. Ejd darba tpoġġiet f'posta r-rota ma jfissirx li ħatibqa' eżattament kif inhi u xek. Nassumi li eventwalment ħajkun hemm adjustments. Ħajkun hemm adjustments għalissa fil-fatt kull ma qed nagħmel jekk tinnota huwa nagħmel dak li nsejħulu mock-up, jiġifieri impoġġi l-affarijiet f'posthom, però mu qed nissikka xejn għaliex iċ-chances huma li aħna u narmaw l-komplement tal-affarijiet se jkollna bżonn nerġa' naqgħu xi skorfini biex jaħlu affarijiet magħhom, pereżempju kif qed nagħmel bħalissa. ċertu skorfini qabel kien ikollhom naħa ta' ġewwa u naħa ta' barra. Naħa ta' barra kien ikollhom ix-xfarijiet ittundjati. U ma jaqbadx ġifieri jekk ma tpoġġix fil-pożizzjoni tajba? Taqbad imma kienu jagħmluhom ix-xfarijiet ittundjati naħa ta' barra biex ma jkunx hemm sharp edges. Alright. Ir-rim ma jmexxu? Le, fuq it-tajrek fuq. Tih iktar. Nasekku. Mela issa maqbud tajjeb bil-klam. Fl-aħħar ma nix għalfej niġġieldu miegħu iktar. Issa, hawnhekk x'qed tagħmel? Mela, qed nipprepara l-onq tal-motur biex inwaħħlu l-furketta peress illi hawnhekk ikun hawn ħafna gris. U peress li aħna ħadna l-motur għas-soda blasting, qed inkun ċert illi ma jkollniex frak tar-ramel imwaħħal imġew li jista' jikkawża sara. Allura qiegħed innaddaf biex inneħħu dak il-ħniġ. Jien widnejja naddafhom hekk nagħmlu. Għawek kaf titkiflu. Il-components li għandna bżonn biex naqdu il-furketta mal-frame. Mela. Ovvjament il-furketta nifisha. Il-fus li għaddi min-naħa l-oħra. Is-seats tal-bearings. Il-bearings. Alright. Fl-aħħar. Fl-aħħar sibna l-kaptu. Ma xilhom jaqgħu niġru warahom. Diki. Diki. Nibdew bil-impoġġu il-bearings postom. Il-bearings literalment trid tpoġġi. Trid tpoġġu waħda lejn l-oħra. Inti ħadd ħammeġa ma dejk illum? Ħammeġa.
Alla jkun il-gris, biex kieku. Il-gris jgħin. Nżommu posta. Issa. Ejjew kiet, għarras. Issa omlok la wara xawek għaw groove. Hemmhekk hemm groove. Għajru di ħorġu l-barra ġeqas. Ej, di l-faġ li kienet is-sajd li kif għan nżommu l-boċċi fil-nofs minn taħt, eh? Eżatt. Sanaraw. Gris jgħin li. Il-gris jgħin. Sanaraw. Mela. Dal-kamin kollu jintuża. Kollu jintuża. Waqt li t-dawar dawek, effettivament, replacement parts intużaw jew kważi kollox li kien hemm. Fil-furketta kull ma bdilt żewġ molol ta' ġewwa il-għaliex ma kinux pareġġ, kienu tnejn differenti mill-oħra bqija użajt kollox l-istess. La darba waħret il-furketta issa dajmis jew ir-rota? Jew il-handlebar jew ir-rota, it-tnejn. Nistgħu nagħmlu l-handlebar jekk trid. Tajjeb, tajjeb. Isma' qed nara l-wiring da ġdid. Il-wire iva fejn kien hemm il-wires krimpjati. Irnexxiel insib wires tal-epoka bl-istess kuluri kollox kif kienu qabel ġifieri bil-fabric u beddilt dawk il-wires. U għaddejt il-wires. Għaddejthom bil-lest. Lej ġemp wieħed għaddejjin? Ġemp wieħed biss għandek ma tantx fih switches il-motur, kull ma għandek switch għal horn u switch għal high u low beam. Daqsek. Mela, fidejk. Sal-handlebar kemm nagħmlu l-pinch bolts aktar tard hawnhekk biex ma joħroġx. U daqshekk? Sadattant nistgħu nwaħħlu id-demper. Xogħlu x'inhu daj? Mela, xogħol id-demper huwa li jikkontrolla kemm il-furketta tilab tivvibra. Ġifieri hawnhekk għandek ħafna friction discs. Għandek rubber, ħadid, rubber u ħadid. U l-istess għandek fuq. U fuq għandek lever u iktar ma ddawar dak il-lever, iktar tkun qed tippressa. Waħlura ta' qoddim? Ta' waħlura ta' ħammorru dawra. Ir-rota issa sabet posta, dak għat li ġibt axle ġdid għax l-ħor kien weldjat. Ġibt axle ġdid għaliex l-ewwel dak li kien hemm fuq kien weldjat minnaħa minnhom. Meta ikollok l-alignment għajdli u Iprova. Laqna. Diħeru. Mela, ir-rota ta' qoddim f'posta wkoll. Ekku. Għamilna biċċa xogħol mhux ħażin illum. Iva. Kieku kellu s-sit konna jlek immur dawra mal-blog bih. Bħal Flintstones imma. Issa, il-proċess li jmiss? Il-proċess li jmiss. Il-ġimgħa d-dieħla npoġġu il-magna fil-post u forsi il-gearbox ukoll. Ħalli nkunu nistgħu naħdmu ambizzjuża l-biċċa xogħol. Ħalli nkunu nistgħu naħdmu fuq il-magna fil-post. Tajjeb. Għalek, jena ħanaħodlu ritratt għax naħseb xiera issa u niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.